Nisalmilkom bibtijaj, nispera li kelkom ġurnata tajba. Illum jgħat ma'kom biex nitkellem fuq l-logħba tal-bieraħ bejn Liverpool Aston Villa fej ir-riżultat finali spiċċa bidro ta' 3-3. Illum tistennew xi reazzjoni twila għax speċi kienet logħba fej ma kien hemm xejn għax ixtilab. Sejna rbaħna jew tlifna xorta l-istess il-maħa nibqgħu ġifieri the damage was already done. Nistgħu ngħidu fallejna ma fallejna hekk speċi kif aqbad ngħid. Li ma tfisser xejn. Għalkemm konna għadna fit-title race kien tkun mod ieħor, kont tkun iktar frustrat imma fil-verità ma tantx hemm xi tgħid. Il-Liverpool ħadu l-vantaġġ fl-ewwel minuta wara autogol daqsxejn tad-daħ ta' Emi Martinez fejn Harvey prova cross fil-kaxxa prova jaqbad il-balun il-goaler imma spiċċa daħal fil-lasta b'xi mod ma nafx kif imma insomma. Ftit wara l-Aston Villa ġabu l-gol ta' draw. Konvertanzi kif kien il-gol tagħhom imma l-ista' ngħid id-diviża qabdet beraħ is-soltu kienet l-istorja tad-diviża tal-Liverpool istaġun kollu. Urid kemm konna tinqabdu ħafna fuq wara u speċi mhux ġast l-attak biss kienet il-problema, n-nofs inesistenti, d-diviża tinqabad pa speċi spiċċajna bnej fuq wara. Mbagħad il-Liverpool ħadu l-vantaġġ ġew wara li Gomez kważi skurja l-ewwel gowl tiegħu kien laqgħu tajjeb il-goaler imma spiċċa saqajgak pol iskurja. Ħaġa li vera ħarqitni u vera tatni fajni hija li fl-ewwel ħaf konna qed nilagħbu futbol sabiħ. U ngħid jiena fejn kien dal-lob fejn kellna bżonnu l-iktar. Ma speċi inutli qed tilab tajjeb issa fejn m'għandek xejn għal xiex tilab. Sens hemm xejn tagħmelu. Ħadd tilab tajjeb eżil meta m'għandekx pressure fuq hekk issa. Imma insomma. Mbagħad madwar nofs it-tieni ħaf il-Liverpool ġabu l-gol ta' 3-1 b'header tajjeb ta' Kwansaħ. Nsejt minn għamlu l-assist minn għalija Harvey Elliott minn free kick, Kwansaħ ma kien jimmarka ħadd, header tajjeb. It-tieni gowl fil-karriera professjonali tiegħu, tieni gowl tiegħu tal-istaġun u kif ukoll l-ewwel gowl fil-Premier League. Laqgħa skurja. U mbagħad jisu madwar il-75 minuta Klopp biddel 4 players għala lil Luis Diaz, il-Cody Gakpo, lil Harvey Elliott u l-Wataru Endo, konna din titawwiet minn fuq. Daħħal lil Dominic Szoboszlai, Curtis Jones, Ryan Gravenberch u lil Darwin Núñez. Tbiddel daqsxejn però dawk l-4 sostituzzjonijiet nemmen li baxxit ritmu tat-tim. Għax anke eżempju il-ġimgħa l-oħra meta labna ma' Tottenham rbaħna 4-2 konna qegħdin 4-0 minn fuq. Klopp għamel il-bidliet jisom lajna żewġ goals mill-ewwel kważi. Laki li tista' tgħid li ma ħallejniex vantaġġ jaħrab. Dik il-logħba ma jisu mindu għamil dawk l-4 sostituzzjonijiet fil-logħba tal-bieraħ tlifna ritmu. U l-attakant tal-Aston Villa, Duran, skurja żewġ gols xi 3 minuti. L-ewwel gowl tiegħu l-istess żball fuq wara. Kellna goal kick kien saqaj McAllister ma kontrollaħ sew kien daqsxejn għażin fl-opinjoni tiegħi ma seta' jagħmel ħafna aħjar. Ma spiċċa għand Duran l-iskurja, kien gowl tajjeb to be fair. Ma xorta seta' kien evitat għax kien żball banali. U mbagħad ftit wara kellhom daqsxejn fortuna l-Aston Villa fejn ftit wara Duran
ħabat il-ballu ma saqajh u xi ma spiċċa fix-xibka, però hekk issa l-Aston Villa għadhom fiċ-ċans jiksbu ir-raba' post li jalla jirnexxielhom jitlu fiċ-Champions League għax ħaqhom dis-sena, speċi għandhom coach tajjeb ħafna, vera dispjaċini għalihom li qalgħu fil-Conference League, però ħaġa sabiħa tara timijiet bħal Aston Villa li kienu konsistenti tul perjodu twil tal-istaġun u ħajġu premjati wara il-konsistenza post fiċ-Champions League. All in all, daqshekk għandi xi ngħid fuq il-logħba. Fadal l-aħħar logħba taħt Jurgen Klopp fejn imbagħad wara l-logħba kontra l-Wolves nagħtu tmiem ta' era sabiħa ħafna kienet u speċjali u nistennew era ġdida taħt Arne Slot li bħalissa sakemm ma taqala xejn drammatiku u ħajkun konfermat il-coach tagħna. Insomma, dak kollox minn ħadd tiegħi. Nixtieq nirringrazzja lil kull wieħed waħda minnkom illi segwew dal-programm. Nixtieq fakkarkom illi dal-filmat ħajkun uploaded minn ftit ieħor fil-YouTube channel tagħna Kamra Sportiva. Il-programm li jmiss ħajkun nhar il-ħamis li ġej li ħajkun il-botta u risposta fit-8:30 filgħaxija fejn ħajtkellmu fuq il-kampjonat lokali. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuni. Lejla tajjeb.